Fil-gazzetti tal-ħadd jispikkaw il-kummenti pożittivi ta' persuni prominenti minn oqsma varji dwar in-nomina tal-Europarlamentari Louis Grech għal deputat mexxej tal-Partit Laburista. Mal-gazzett tal-lum l-ekonomista kummentatur politiku u ex-Ministru Laburista Lino Spiteri ddeskriva lil Louis Grech bħala persuna tajba kemm fuq livell tekniku kif ukoll fuq livell politiku. Qal li Grech mistenni li jsit il-valur ta' tmexxija tal-Partit Laburista. L-istoriku u ex-segretarju ġenerali Laburista l-professur Dominic Fenech qal li Louis Grech politikament matur u mammar bi snin ta' esperjenza f'politika Ewropea. Dominic Fenech ikkonkluda li Louis Grech jirrappreżenta żvilupp pożittiv li jista' jtejjeb l-imiġġ tal-Partit Laburista. Tancred Tabone, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ ukoll b'mod pożittiv in-nomina ta' Louis Grech, qal li l-Europarlamentari Laburista għandu ħafna xi jikkontribwixxi lil pajjiż u huwa validu ħafna f'dan ir-rigward. Kien MEP tajjeb, għandu sens tajjeb għan-negozju u jifhem fih. Anke l-imprenditur Bertu Mizzi, bi kliem ta' tifħira Louis Grech, jikkummenta lilu ħabib ta' Grech għal diversi snin, ifissru bħala persuna ta' integrità u żied jgħid li huwa konfidenti li dak kollu li jidħol għalih se jagħmlu tajjeb. Mizzi osserva wkoll li l-Partit Laburista se jgwadanja mill-inklużjoni ta' Grech fit-tim ta' tmexxija tiegħu għaliex se jidħol fir-rwol b'serjetà.